L-ewwel indikazzjonijiet mill-investigazzjoni dwar l-isplużjoni fil-Marsa nhar it-tnejn juru li l-bomba tħadmet b'sistema ta' mowbajl biex il-bomba kienet attivata minn distanza u bl-effett tagħha nfetħet toqba taħt is-sit tax-xufier. Żvela dan it-tlieta filgħodu is-sit one.com.mt li kwota persuni qrib l-investigazzjoni tal-Pulizija li konfermaw kif ir-raġel ta' 35 sena residenti ħal-Qormi huwa Burdnar u l-lejl ta' qabel kien għadu kif wasal mill-Iżvezja fejn mar isegwi t-tiġrijiet ta' żwiemel u li t-teżi li qed jimxu fuqha l-investigaturi hi li l-isplużjoni kienet maħsuba lih. Il-Burdnar kien operat tul il-lejl u baqa' f'qagħda kritika. Ir-raġel ta' 45 sena resident in-Naxxar li kien passiġġier huwa negozjant tal-ħut u sofra biss ġrieħi ħfief. Ġrieħi ħfief ukoll sofrihom persuna li kien f'vettura oħra li ħabtet mal-van li fih kien hemm il-bomba. L-istħarriġ tal-Pulizija qed jitmexxa mill-ispetturi Kitar Nomi taqsima tal-investigazzjonijiet kriminali u Robert Sajt Sarrejom mid-distrett. Il-Maġistrat Joe Mifsud qed imexxi l-inkjesta u ħatar diversi esperti li tul il-lejl baqgħu għaddejjin bl-istħarriġ tagħhom.